Talba ta' filgħodu. Mulejja, nadurak u narfek b'sit tiegħi u b'sit il-ħlejjaq kollha. Mulejja, niżżikħar li ħlaqtni, għamiltni nisrani u żammejtni ħaj s'issa. Mulejja, għatini l-grazzja li neħtieġ. Fuq kollox żommni bot mid-dnub u dejjem fil-grazzja tiegħek. Marja Santissima, kun int l-om tiegħi. Anġu li tħarisni, qaddisin protetturi tiegħi, itolbu l-Alla għalija. Il-barka tal-Alla tinżel fuqna, iżommna l-bot mid-dnub u twassalna l-ħajja ta' dejjem. U l-erwieħ tal-insara mejtin għal ħnina tal-Alla jistriħu fis-slim. Amen.